F'din ir-rokna se nlaqgħukom mal-awtriċi Eleanor Patch li bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu ħarġet il-ktieb Inħobb Indoq. Il-ktieb Inħobb Indoq ġie idejat mill-imħabba li għandi jiena lejn il-mużika, lejn is-sfin, lejn l-arti kollha, l-talenti kollha. U meta kont nagħlem bir-Żebbuġa konna tim ta' 3 persuni fej konna niddiskutu x'interessi jista' jkollhom it-tfal u x'affarijiet nistgħu nagħmlu biex inħajruhom iktar jaqraw. U minn hemm taqqat kollox ma kollox u ħarġet din l-idea li noħolqu kotba li ma jkunux fittizji. U ammirat għat-tfal li għadhom jibdew fil-qari. Issa meta ngħidu għadhom jibdew ma jfissirx li qegħdin year one, skont il-livell. Jekk inti għandek tfal li qegħdin year one u jafu jaqrawh tajjeb, jekk inti ħatibda taqrah ma' tfal li huma naqri kbar, il-probabilità huwa li mhux se jdejjaqhom għaliex mhuwiex fittizju. Allura it-tfal ma jħassuhomx ridikoli li qegħdin jaqraw xi ħaġa li hija wisq taż-żgħar għalihom xi storja. Jista' jkunu year 5, jiena kelli tfal fil-5 sena li ma kinux jafu jaqraw u bdejna naqraw b'kotba bħal dawn. Meta ġejna biex naqraw ċertu stejjer li kienu fittizji, bdew jiddejqu. Allura bdejt inħoss il-bżonn li jkun hawn affarijiet iktar li bbażati fuq realtà li fil-fatti dan laqqas huwa storja, dan huwa ktieb li qed juri l-istrumenti mużikali u l-membri tal-familja. Dan il-ktieb huwa parti mit-tieni fażi tal-qari. Għalija l-qari naqsmu qabel kellna checklist, issa naqsmu kif taqbad tgħid l-ewwel jibdew jaqraw daw il-kotba repetittivi ħafna, imbagħad tibda żżidilhom daqsxejn il-kliem biex huma jibdew jarfu l-ewwel ittra, jispellu u mhux sempliċement iħarsu lejn l-istampa u jippruvaw jaqtaw x'inhi l-kelma. Hemm xi mistoqsijiet li jgħinu li t-tfal jaħsbu ftit bħal pereżempju x'mużika tħobb tisma'. Inti ħaġġel it-tifel jieqaf jaħseb x'mużika iħobb jisma' jew x'mużika tħobb tisma' jekk inhi tifla. Ġieli smajt lil xi ħadd idoqq, mhux kulħadd ikollu xorti li forsi mar f'teatru ma' banda jew xi strumenti oħra, forsi morna l-belt u rajna xi ħadd idoqq xi ħaġa, nippruvaw niftakru u naraw minn dik il-memorja xi joħroġ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.